Fl-MFCC ftaqa li saret edizzjoni oħra tal-Comic Con wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija. Fl-aħħar jumejn kienu bosta fanatiċi tal-comics li rħewla lejn it-tenda tal-MFCC saħansitra libsin kostumi tal-karattri favoriti tagħhom. Tkellimna mal-organizzaturi dwar l-iskop ta' dan l-avveniment u kif kien imqassam. Comic Con hija speċi ta' gathering għal min iħobb l-affarijiet li għandhom xaqsmu ma' pop culture, science fiction, comics, anime, manga, gaming, anything you can imagine li għandu x'jaqsam ma' dawn l-affarijiet. Għamilna weekend għal-familja kollha, għandek esibizzjonijiet, għandek artisti barranin u artisti lokali, għandna l-workshops għat-tfal, gaming tournaments, kif ukoll talks, quizzes fuq l-stage u għandna fuq il-cosplay competition li tattira dawk kollha li jħobbu jilbsu ta' karattri differenti. Dan l-istazzjon żar il-Comic Con il-ħadd wara nofsinhar fejn kien hemm bosta persuni li qatta William f'ambjent tant tal-qalbhom. Jien nħobb ħafna l-anime, allura deċidejna niġu. U anke esperjenza ġdida, rari sira Malta ekku. Been almost every single year since I was about 13. Ġobni ovvjament l-anime u affarijiet hekk u sabiħ li kuraw ta' interess affarijiet differenti. The atmosphere is absolutely amazing. L-iktar li ħobb il-Marvel imma qed nieħu vera pjaċir nara l-dawn l-affarijiet comics kollha. Something like this is a very fun place to meet like-minded people and enjoy similar hobbies. Dan l-avveniment sar fuq medda ta' jumejn u ġie fit-tmiemu il-ħadd filgħaxija.